Bl-isfond tal-Parlament Malti fil-Jum Internazzjonali dedikat għan-nisa, pajjiżna jinsab pass seqreb lejn rappreżentanza iżjed ugwali bejn is-sessi fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela, il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis u l-Professur Carmen Samud. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela spjegat li din ir-riforma ta' rappreżentanza xierqa tan-nisa fil-Parlament hija pass importanti ieħor. Dr. Qabela qalet li l-Gvern Laburista qed jaħdem biex ibiddel dak li għal snin baqa' l-istess, jiġifieri l-ugwaljanza bejn is-sessi fil-Parlament. U allura kien hemm bżonn li ssir din ir-riforma illi għadha pitada il-tfajliet illi llum għadhom żgħar u l-qudiem se jħarsu lejn din ir-riforma li qegħdin inresqu il-qudiem se realizzaw li l-mekkaniżmu li se jibda jintuża għadha pitada mhux se jkun hemm bżonnu għaliex permezz tagħha se nkunu qegħdin inbidlu l-mentalità u s-soċjetà l-elettorat se jibda jivvota b'mod awtomatiku lin-nisa wkoll. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Zammit Lewis stenna li għal din is-sena l-ġnus Magħquda għażlet biex tgħaddi żewġ messaġġi, dak ta' rappreżentanza femminili f'pożizzjonijiet maniġerjali u dik li l-pandemija kixfet aktar inugwaljanzi bejn is-sessi. Qal li l-mekkaniżmu li se jiġi introdott għal leġiżlazzjoni li jmiss mistenni jwassal biex 40% tal-membri parlamentari ikunu nisa. Mhux aċċettabbli li ta' żmien kollu ma sar xejn fil-konkret għandek nofs is-soċjetà li kważi mhix rappreżentata fil-Parlament li għal-mara aħna nemmnu fil-mara, gvern li jemmen fil-mara, Prim Ministru li jemmen fil-mara u allura jrid ikollna miżuri konkreti biex fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ikollna 40% tal-Kamra tad-Deputati b'nisa fil-Parlament. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet kelmet il-Professur Carmen Samud li semmiet kif ir-riforma tal-ugwaljanza tinsab fl-istadju ta' tielet qari u għalhekk dalwaqt issir liġi. Żidet tajt ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda kampanja informattiva dwar waħda mill-aktar riformi kbar favur l-ugwaljanza.